Il-pjani li tħabbar nhar is-Sibt biex suppost ittaffa l-problema ta' traffiku xejn ma niżel tajjeb aktar u aktar mad-dilettanti tal-vetturi meqjusin bħala klassiċi bid-dilettanti infushom jinsistu li din hija vendikazzjoni fuqhom. Tħares fija minn fejn taġel, apparti illi l-gvern ħajkompli jisloħ lid-dilettant tal-karozzi, m'hemmx raġuni valid oħra fuq, għalmenu jien ma nafix, issa ovvjament jekk hemm xi raġuni li ma nafix. Apologija minn hawnhekk, jiġifieri, però ma rnexxin aħna ġifieri tkellimna bejnietna ma kull min titkellem. Ħadd ma qal ma tafx jista' jkun għalfejn tajba ħabba fek. Le. M'intomx taraw sens fiha, mhux taraw raġuni. Apparti aħna ġifieri vendikazzjoni oħra fuq kull min għandu karozza, tajjeb, u ovvjament u dilettant tagħha irid iżomma. Waqt il-programm Net Live, Oliver Attard li huwa appassjonat ta' dawn il-karozzi spjega r-rabja kbira li hemm bħalissa fost id-dilettanti wara li l-Ministru Chris Bonnet ħabbar li minn Ġunju iridu jkunu għaddew 35 sena biex vettura tibda tkun meqjusa bħala klassika u bekk se jkun żied il-parametri b'5 snin. Il-gvern x'qed jgħidlek? Il-gvern qed jgħidlek jekk inti għandek karozza li għandha 30 sena, tajjeb, ħallas il-liċenzja normali. Issa liċenzja normali għaw ċertu karozzi, ġifieri karozzi żgħar, liċenzja tagħhom hija 110, 115, ġifieri. Però b'dawk il-110, 115, inti tiġri biha kemm trid l-karozza. Once illi inti għamilta classic, tajjeb, ħadd 3000 km biss. Ġifieri, f'daqqa waħda qed ngħidu naqsu traffic. F'daqqa waħda daw il-karozzi kollha, daw il-5 snin. Ejja ngħidu hemm 1000 karozza fis-sena, probabbli hemm iktar, ta' ngħidu hemm 1000 karozza fis-sena. X'fint għandek daw il-5000 karozza. La jibqgħu jiġru fit-toroq, bl-ammont normali. Jiġri counterproductive. Il-karozzi klassiċi huma dawk li għandhom il-pjanċi suwed u jistgħu jinstaqgħu biss fuq distanza ta' 3000 km kull sena. Sallum dawn iħallsu 8 euro liċenzja u f'ċertu każi jkunu qed jifrankaw mal-1000 euro. Kulħadd jikteb u jgerger ġifieri ma ħerġa jaqbad daw il-klassiċi qed jerġa' jara żejda, ġifieri eċetera, eċetera, eċetera. Hemm rabja kbira. Għax fatlek ir-rabja apparti li di waħedha ma tagħmel sens mill-ebda angolu li tista' tħares leha. Apparti l-famuż sens li ovvjament il-gvern ħajdaħħal iktar flus. Intant ħafna huma dawk li qed jirrimarkaw kif il-gvern effettivament mhux jindirizza l-problema mill-eruq tagħha li hija kollha marbuta mal-isplużjoni fil-popolazzjoni u l-importazzjoni ta' ħaddiema barranin.